Il-valuri ta' suċċess tad-dinja Ġesu jagħmilhom rashom l-isfel u saqajhom il-fuq. Hekk jagħmel biex jurina li fid-djufija tagħna, fil-vulnerabilità tagħna, hemm it-triq tal-qdusija. Jekk biss infittxu wiċċu. Saħaq dan l-Arċisqof Charles Scicluna waqt l-omelija tal-quddiesa tas-solennità tal-qaddisin kollha li saret it-tnejn fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Hawnhekk tfakkar kif fil-ħnina tiegħu Ġesu juri wiċċu fil-misteru tal-mħabba għaliex fi kliemu dak li nagħmlu mal-iżgħar fost ħutna nkunu qed nagħmluh ma' Ġesu. U l-qdusija tagħna hija opra kbira tal-ħniena ta' Alla. Hija dik il-barka li l-mulej iwiegħed mhux lil min għamel suċċess fil-ħajja, imma min kellu il-ġuħ u l-għaġġ għall-ġustizzja. Min kien imnikket qalbu ħelwa lil dak li jħenn, li f'qalbu ma jippruvax jinteleb mir-reba imma għandu qalbu safja minn dak li jġib il-paċi, minn dak li jbati għas-sewwa. Fil-quddiesa l-Arċisqof laqa uffiċjalment it-talba ta' żewġ seminaristi biex isiru djakni u eventwalment saċerdoti, Malcolm Saliba u Karl Andrew Xkembri mill-parroċċi ta' Santa Marija ta' Ħattard u Marija Bambija tal-Melliħa rispettivament, li l-kost qalu rida li joffru lilhom infushom biex iservu lill-Knisja Kattolika bħala djakni u eventwalment bħala qassisin. Min-naħa tiegħu l-Arċisqof talabhom biex ikomlu bitħejjiet tagħhom fi żmien li ġej sabiex ikunu preparati għall-ordni sagri. Intant it-tlieta il-Knisja Kattolika tfakkar is-solennità tal-irwieħ kollha b'ħafna jkunu dawk li jżuru l-oqbra rabathom fiċ-ċimiteri jitolbu talba ruħhom filwaqt li jħallu xi bukkett fjuri u xi xemma tnemnem. L-Arċisqof se jkun qed iqaddis quddiesa fil-Knisja tal-Irwieħ f'Ħaltarxin b'suffraġġju għall-mejtin kollha b'mod partikolari għall-vittmi tal-COVID-19 sabiex bit-talb il-fidi u t-tama tal-qawm mill-imwiet l-irwieħ jitnatfu minn kull dnub bil-ħniena tal-Alla. Wara l-quddiesa mbagħad l-Arċisqof iberek l-oqbra fiċ-ċimiterju ta' din l-Knisja.